Il-ftehim ta' code-sharing bejn l-Air Malta u l-Qatar Airways se jara li passiġġieri tal-Air Malta issa jistgħu jivvjaġġaw fuq titjiriet tal-linja tal-ajru Qatar Airways. L-Air Malta qalet dan fi stqarrija hekk kif spjegat li dan il-ftehim se jżid il-konnettività ta' Malta ma' destinazzjonijiet ġodda fosthom lejn il-kapitali tal-Qatar Doha. Il-Ministru responsabbli mill-Air Malta Silvio Xkembri fisser dan il-ftehim li se jibda mid-9 ta' Marzu bħala wieħed importanti għal klijenti tal-Air Malta li jistgħu jaqtaw biljetti għad destinazzjonijiet imbeda fuq il-pjattaforma tal-linja tal-ajru nazzjonali. Permezz tal-ftehim issa ħankun qegħdin naraw kif il-pubbliku tramite il-website tal-Air Malta ikun jista' japplika b'mod dirett għal flights ġodda li joperaw tramite Qatar Airways fosthom għandna l-Middle East, l-Afrika, qed naraw issa s-suq ukoll tal-Awstralja u s-suq Asjatiku. Il-Ministru Xkembri qal li dan il-ftehim ta' code-sharing mal-Qatar Airways se jfisser dħul ġdid għall-Air Malta. Dan il-ftehim l-Air Malta tkun qed iddaħħal revenue stream ġodda minn fuq it-tickets li nqataw minn fuq il-website tagħhom direttament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.